Waqt laqa mal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq fuq regolamentazzjoni fil-qasam tal-kera. Qal li bosta għadu l-bot milli regolawh u huwa dan il-Gvern li ħa passi bilanċjati bejn is-sidin tal-proprjetà u l-inkwilini. Il-liġi tal-kera huwa qasam illi llum il-ġurnata fil-dak il-qasam li mhux regolat huwa ġungla. Naħseb għandna nirrikonoxxu li huwa ġungla. U naħseb bil-konsultazzjoni li għamilna il-proposti finali tagħna huma proposti sensibbli. F'Kastilja l-Prim Ministru reġa' aċċenna l-fatt li l-Gvern mhux se jidħol fid-djar tan-nies mingħajr avviż. Dan il-kliem der l-inftehim sew mill-MDA li issa qed titlob emendi żgħar fuq xi dettalji. Fil-fatt hawnhekk il-Prim Ministru qal li ma jiddejjaq xejn li emenda dettalji bħal żieda fit-teknoloġija f'dan il-qasam tal-liġi tal-kera. Intant filwaqt li l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi resqet il-proposti tagħha l-Budget 2020, il-Prim Ministru tkellem dwar 3 soluzzjonijiet b'rabta mar-rimi tal-iskart tal-kostruzzjoni. Filwaqt li d-dejja li jirreferi għalih bħala skart għaliex fi kliemu dan jista' jkun riżorsa, Dr. Muscat fisser li soluzzjoni immedjata ili tal-barrieri jilħqu ftehim dejjemi b'tariffi raġonevoli biex il-kuntratturi jarmu l-iskart tal-kostruzzjoni fihom. Qal li kemm il-darba tal-barrieri jibqgħu jalqu l-bibien, il-Gvern juża s-seta li tagħtih il-liġi u jiġu fissati tariffi ġusti. Dr. Muscat semma wkoll soluzzjoni medja fejn il-Gvern jarmi l-iskart f'żona fil-baħar li mhix sensittiva għall-ambjent. Hawnhekk il-Prim Ministru qal li din iż-żona diġà intużat meta sar l-iżvilupp ta' Tinje u hija żona li diġà kienet identifikata fi żmien l-Ingliżi. Saħaq li din mhux il-pożizzjoni favorita tal-Gvern u għalhekk jeħtieġ li nħarsu lejn soluzzjoni fit-tul bħal dik tar-reklamazzjoni tal-art fejn l-Aġenzija għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA tinsab fi stadju konklusiv fi studju li twettaq f'dan ir-rigward. U mhux qed ngħidu xejn ġdid għal pajjiżna. Il-Marsa huwa land reclamation. L-Imsida land reclamation. Il-Freeport land reclamation. Jifieri aħna parti mill-idejat li jista' jkollna huwa li jkollna promenades ġodda li għandi kollok ċertu partijiet li mhumiex sensittivi tant mod ambjentali illi tista' toħroġ il fuq minnu. Fil-laqgħat kellem ukoll il-President tal-MDA Sandro Ketkuti li hu jippreżenta l-proposti għal budget spjega kif l-iżvilupp li qed isir huwa fuq pjan lokali approvat fl-2006 u ma tistax tintefa' l-ħtija fuq dan il-Gvern li tisaħħaħ l-infrastruttura tal-pajjiż. Dan il-progress li rajna f'dal 5 snin huwa stat ta' fatt illi qatt ma rajna bħalu. Rekord illi dal-ġid illi nħoloq f'daw il-5 snin, daw se jgawdi minnhom il-poplu kollu ġenerali għax il-ġid li qed jinferex huwa enormi. U mhux biss anke l-ġenerazzjonijiet li ġejjin għad iridu jgawdu minn dan il-ġid. Ketkuti propona wkoll li l-ammont ta' ħelsien mit-taxxa tal-boll għal first time buyers titla' minn 150,000 euro għal 180,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.